Il-Qorti tal-Maġistrati preżeduta mill-Maġistrat Rachel Montebello ċaħdet talba ta' Jorgen Fenech fil-konfront ta' Beppe Fenech Adami. Jorgen Fenech intalab lill-Qorti tiddikjara li Beppe Fenech Adami kiser id-dritt fundamentali tiegħu ta' preżunzjoni ta' innoċenza b'kummenti li kien għamel f'seduta tal-PAC fejn kien sqar li kieku ma seħħx il-kuntratt tal-Electrogas Daphne Caruana Galizia ma kienx tinqatel. Il-Qorti tqisi li b'dak li qal Beppe Fenech Adami ma jistax jingħad li huwa refera għall-imputat bħala ħati tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Jorgen Fenech ma semmam kien bismu meta d-deputat Beppe Fenech Adami għamel id-dekjarazzjoni li Caruana Galizia nqatlet minħabba korruzzjoni fl-Electrogas fejn imkien ma qal li huwa ħati tal-qtil tagħha. Beppe Fenech Adami sostna li bħala membru parlamentari huwa mhux awtorità pubblika għal finijiet ta' artiklu 366 ċe tal-Kap 9 tal-liġi u dak li sqar waqt il-laqgħa tal-PAC huwa l-fehma politika tiegħu bħala membru parlamentari. Konsegwentament, il-proċediment invokat minn Jorgen Fenech ma jgħodx għalih u għall-istqarrija pubblika li se tagħmel. Qal ukoll li huwa fl-ebda stadju ma semma l-isem ta' Fenech iżda kien qiegħed jirreferi għal stqarrija pubblika maħruġa fit-23 ta' Settembru tal-2020. Għalhekk quddiem dan kollu l-Qorti qalt li dak li ntqal minn Beppe Fenech Adami legalment ma jinkwadrax f'dak li għandu x'jaqsam ma' dikjarazzjonijiet li jsiru minn uffiċjali pubbliċi.